Insellmilkom. Illum il-ħamis 15 ta' Settembru il-Knisja tiċċelebra t-tifkira tal-Verġini Mqazza Marija tad-Duluri. Nilqakom għall-quddiesa mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna mill-Knisja ta' Ġiesu l-Belt Valletta. Illum bl-interċessjoni ta' Omna Marija nitolbuha tkun magħna sabiex lilin mid-tbatija u l-mewt naraw id-dawl tal-qawmien. Marija, għatina l-qalb tiegħek biex bħalma għamilt inti nibqgħu nħobbu u naqdu anke fil-mumenti ta' prova. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Mill-Knisja ta' Ġiesu l-Belt Valletta illum namlu it-tifkira ta' l-Verġni Mqazza Marija tad-Duluri. Il-bieraħ ftakarna fl-eżaltazzjoni fis-salib tal-Mulej, illum ninaqdu ma' Ommu wieqfa ħdejn is-salib ta' bina. Ejjew nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha u nitolbu l-interċessjoni qawwija ta' Marija Addolorata. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt mirijieti. Tija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob li l-Mqazza Marija dejjem Verġni lill-anġi bil-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jafrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla meta ibnek intrefa fuq is-salib, intrid li Ommu tieqaf ħdejh u tbati miegħu. Għati li l-Knisja tiegħek li tissieħeb mal-Verġni Marija fil-Passjoni ta' Kristu biex flimkien magħha tieħu sehem ukoll fil-qawmien tal-istess Ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ittra lill-Lud. Meta kien jgħix fuq din l-art, Kristu offra talb u suppliki bleħenoli u bid-dmuħ lil dak li seta' isalvah mill-mewt. U kien mismuħ minħabba fil-qima tiegħu lejn Alla. Għad li kien iben tgħallem minn dak li bata xi tfisser l-ubidjenza. U billi laħaq il-perfezzjoni sar awtur tas-salvazzjoni ta' dejjem għal kull min jisma' minnu. Il-kelma tal-Mulej. Fit-tieba tiegħek Mulej salvani. Fit-tieba tiegħek Mulej salvani. Fik Mulej jien nistken ma jkolli qatt ta' xnirex fil-ġustizzja tiegħek salvani għatini widen u fittex eħlisni. Fit-tieba tiegħek Mulej salvani. Kun blata tal-kenna lija fortizza qawwija ta' salvazzjoni. Inti l-blata u l-fortizza tiegħi fġieħ ismek mexxini u wassalni.
fit-tieba tiegħek mulej salvani. Oħroġni mix-xibka li ħbew għalija għax int il-qawwa tiegħi. Fidejk jien nerħi ruħi, int teħlisni mulej Alla tas-sewwa. Fit-tieba tiegħek mulej salvani. Imma jien fik nittama, mulej jien ngħidlek Alla tiegħi int. Fidejk xortija, eħlisni min id l-għedewwa min id dawk li joħduha kontrija. Fit-tieba tiegħek mulej salvani. Kemm hu kbir il-ġid tiegħek mulej li jint irvajt għal min jibża minnek, li jint ħejjejt għal min jafda fik quddiem il-bnedmin kollha. Fit-tieba tiegħek mulej salvani. Sekwenza Stabat Mater miktuba mill-Franġiskan Fra Jacopone da Todi. Wieqfa kienet imbikkija l-om ħdejn bina fid-dbatija fuq salib imdendel. Ta' din l-om il-qalb maqsuma f'dak l-imrar bluġieħ mitmuma nifed sejf in-niket. Kemm dbatija f'qalb muġuha li madwejja li jifnuha ħasset l-om imbirka. Xweġa ġarbet u xkefrija meta ratu fid-dbatija l-om lil-bina Alla. Qalb kull bniedem tħossa liha lill-om Kristu u kemm tibkija x'in tara f'dil ħasra. Min ma jħossx id-dwejjaq tagħha x'in ta' Kristu l-om jilmaħħa f'niket kbir ma' bina. Għadnubiet ta' ġensu ħati lil Ġesu iratu jbati taħt is-swat bla ħniena. Rat lil bina u baqgħet miegħu f'dak l-imrar tal-mewta tiegħu waqt li ħarġet ruħu. Om u għajn ta' mħabba lija ġelni nħoss dik id-batija biex jien nibki miegħek. Kebbes f'qalbi nar l-imħabba la tħallija qatt tittabba imħabti għal Kristu. Om qaddisa isma' talbi dawk il-pjagi qegħdli f'qalbi tibnek Ġesu msallab. Aqsam miegħi did-batija għal Ġesu l-imħabba fija xerret demmu kollu. Ħdejn Ġesu nibki dnubieti, fis-salib nara ħtijieti sakemm ngħix dil-ħajja. Kemm nixtieqni nibqa' miegħek mas-salib u fid-dmuħ tiegħek nissieħeb minn qalbi. Verġni mbirka, om qalbina, uri miegħi din il-ħniena biex inħoss l-indiema. Mewt Ġesu qegħdli qudiemi, fuq il-pjagi jkun biss kliemi u l-passjoni tiegħu. Ġelni nħoss il-pjagi fija, is-salib u kull dbatija u nissaffa b'demmu. Verġni mbirka jaqaf miegħi f'jum il-ħaq biex fit-tmiem tiegħi fin-nar qatt nintilef. Bis-salib fit-triq wennisni u b'mewt ibnek om ħarisni żommni sħiħ fil-grazzja. Meta jmut dal-ġisem f'qajjar, għamel jint li jien nittajjar lejn is-sebħ tal-ġenna. Amen. Ħinja il-Verġini Mqazza Marija għax tħaqqilha l-glorja tal-martirju li bla ma mietet ġarbet ħdejn is-salib tal-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu, ommu, oħt ommu, Marija ta' Klejofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemaħ lill-ommu u lid-dixxiplu li kien iħobb wieqaf ħdejja, qal lill-ommu, Mara, hawn hu ibnek. Imbagħad qal lid-dixxiplu, hawn hi ommok.
U minn dak il-ħin id-disċiplu ħada għandu il-kelma tal-mulej. Is-silta li għadna kemm smajna mill-Vanġelu ta' San Ġwan tuża darbtejn il-verb wieqaf ħdejha jew wieqfa ħdejh. Hija l-omm li hija wieqfa ħdejn is-salib ta' bina, imma ħdejn ommu hemm ukoll dixxiplu, id-dixxiplu l-maħbub li huwa wieqaf ħdejn l-omm. Aħna f'din it-tifkira ta' Marija Addolorata nixtiequ nitolbu li aħna nkunu weqfin ħdejn l-omm ta' Ġesu imnikta għall-ġustizzja li qed isofri bina tissieħeb miegħu fl-imħabba kbira għal kull wieħed waħda minna. Hi wieqfa ħdejn is-salib ta' bina. Min jaf l-omm x'ħasset, min jaf x'konfużjoni ta' sentimenti, ta' mistħija, ta' dulur, għall-akkużi infami li bihom kienu milquta u milqud bina u fl-istess ħin is-solidarjetà tagħha miegħu. Il-mulej iħares lejn ommu u jafda fidejn id-dixxiplu il-maħbub. Imma anke d-dixxiplu l-maħbub huwa fdat fidejn Marija. Illum niċċelebraw ukoll il-bidu tal-maternità spiritwali ta' Marija fuq kull wieħed u waħda minna. Il-mulej ma fdax lill-ommu għan toħtax oħta kienet hemm, x'aktarx dak li aħna nsejħu kuġina tal-Madonna. San Ġwan jgħidilna kien hemm ħdejn is-salib ommu, oħt ommu, Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela kien hemm oħt ommu. Imma l-mulej ma jafdax lill-ommu lill-oħta, imma jafda lid-dixxiplu l-maħbub. Jażel familja ġdida għal-ommu u din il-familja aħna parti minna. Inkunu parti minn din il-familja ta' Ġesu daqskemm nieħdu ħsieb xulxin. Ejjew illum nitolbu għal kull min hu mnikket imtaqqal dak kollu li fil-ħajja huwa ta' toqol, il-mart, id-diffikultajiet, il-kalunji, il-malafama, l-inġustizzji, id-diffikultajiet tal-ħajja, in-nuqqas ta' xogħol, tan diffikultajiet li huma sejħa għal kull wieħed waħda minna li nkunu qrib ta' xulxin. Illum infakru lil din l-omm bħalma nagħmlu wkoll ġimgħa qabel ġimgħa kbira kull sena u nitolbuha li fil-qalb tagħna nissel dawk is-sentimenti sbieħ li smajna fis-sekwenza antika, sabiħa. Is-sekwenza li rajna llum qabel il-Vanġelu tiġbor is-sinifikat u l-ispiritwalità ta' din il-festa. Jew nitolbu l-interċessjoni ta' Marija biex hi tagħtina l-qalb tagħha aħna u nsegwu lil-mulej fl-aħwa. U aħna wkoll li konna l-faraġ inġorru is-salib tagħna għaliex żguri mis-sapport, is-sosten u anke l-interċessjoni tagħha. Ejjew nippreżentaw it-talb tagħna bl-interċessjoni ta' Marija Addolorata u nsellmula bit-talba li għalmitna l-Knisja. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija
tal-mewt tagħna. Amen. Tolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qalmu lej minn idejk is-sagrifiċċju għatti fil-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għat-tifħir ta' ismek u Alla ħanin talbu l-offerta li qegħdin nagħmlulek ġieħ il-Verġni Mqazza Marija li x'in kienet wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu fil-ħnina kbira tiegħek tajtirna bħala l-aktar twajba tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Unfaħruk, inberkuk, unxandru l-kobor tiegħek fit-tifkira tad-duluri ta' Marija dejjem Verġni li nislet il-liben u waħdin tiegħek bil-qawwa tal-Ispiritu Santu u bla ma tifset il-glorja ta' ġbubita tat li d-dinja d-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna. Bihi faħru l-kobor tiegħek l-anġli imuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk ismewwiet ma' serafini u l-qawwiet tas-sema. Fl-imkien ma' tagħhom il-qani tolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati, ħal-ħobs, rat-il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġerat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu.
Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu u l-ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna palma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li jint trid fiha, in li tgħixu s-saltan, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi li xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-Missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni meħtieti kollha u minn kull ħasen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla. Danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik.
nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li tqarbilna mulej bis-sagramenti tal-fidwa ta' dejjem, fiċ-ċokontana nitolbuk biex aħna u niftakru fin-niket tal-Verġni Mqazza Marija intemmu fina l-ġid tal-Knisja dak li jonqos mid-tbatijiet ta' Kristu li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Infakkarkom li l-lejla fil-Konkatedral ta' San Ġwan il-Belt Valletta fis-6:30 ta' filgħaxija se nqaddes qudiesa requiem b'suffraġġju tar-Reġina Elisabetta II. Min ma jistax jattendi jista' wkoll isegwi din il-qudiesa konċelebrata fuq il-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali inkluż ukoll TVM. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem il-qudiesa tal-lum il-Knisja ta' Ġiesu fil-Belt. Infakrukom sabiex il-lejla l-insara kollha f'Malta huma mistiedna jattendu għal qudiesa b'suffraġġju għar-Reġina Elisabetta II li se ssir fis-6:30 ta' filgħaxija fil-Konkatedral ta' San Ġwan il-Belt. Min ma jistax jattendi jista' jsegwiha fuq TVM, knisja.mt u newsbook.com.mt. Nawguralkom il-kumplament tal-ġurnata tajba. Nofru dan ir-rużarju għall-ommijiet kollha, mod speċjali dawk imniktin minħabba wulidhom. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u wara l-araq tad-dem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħda fl-art. ħobżna ta' kuljum matina llum, għafrinna dnubietna bħalma nafu l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġi marbut ma' kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli tritint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, affrinna dnubietna palma nafru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu nkoronaw kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli tritint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru min tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek e kull li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, affrinna d-nubietna bħalma nafu l-minuħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlissna mid-deni. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru min tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek e kull li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna d-nubietna bħalma nafu l-minuħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlissna mid-deni. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna trufnati u li teba. Lilek nitnidu aħna nikku nolfqu f'dan għal-wid ta' dmuħ. Emela avukata tagħna dawallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina ordana trufnament il-Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa l-bżonni tiegħu b'mod speċjali dan il-vjaġġ fil-Kazakstan. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikulli trid int kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum maħfrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlissna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-daw ta' dejjem jiddi fuq. jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattal tagħna, Kristu l-qattal b'tagħna, Missier eternalla, ħenna għalina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna għalina, Spiritu qaddis Alla, ħenna għalina, Trinità qaddis Alla wieħed, ħenna għalina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġe, itlob għalina, Om tal-pariri tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull ima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina,
Amara ta' kull grazzja, اطلب علينا amara ta' kull tiba, اطلب علينا warda mistika, اطلب علينا torri ta' David, اطلب علينا torri ta' lavorju, اطلب علينا dar ta' deb, اطلب علينا arka ta' rabta l-ġdida, اطلب علينا bib ta' sema, اطلب علينا kewkba ta' filodu, اطلب علينا saħħa tal-morda, اطلب علينا ken tal-midimbin, اطلب علينا faraġ tal-migranti, اطلب علينا faraġ tal-imniktin, اطلب علينا għajnuna tal-insara, اطلب علينا sultana tal-anġli, اطلب علينا sultana tal-patriarki, اطلب علينا sultana tal-profeti, اطلب علينا sultana tal-apostli, اطلب علينا sultana tal-martri, اطلب علينا sultana tal-konfessuri, اطلب علينا sultana tal-verġni, اطلب علينا sultana tal-qaddissin kollha, اطلب علينا sultana mnisna minnaj l-ewwel teba, اطلب علينا sultana mtella s-sema, اطلب علينا sultana tal-rużarju mqaddes, اطلب علينا sultana tal-familja, اطلب علينا sultana tal-paċi. اطلب علينا Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, احفرنا نطلبوك مولاي ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, اسمعنا نطلبوك مولاي ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. حن علينا Itlob għalina għaddisom malla, biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatilinna għaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawlu dejjem is-saħħa ta' ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu jidħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema, idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-inferno lix-xitan u l-ispirti l-żina l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe ta' qalb safja, San Sebastian Martri, Santu Roccu, San Paul Missierna, San Publiu, San George Preka, Beato Nazio Falzon, Beata Deodata Pisani, San Franġisku Santa Chiara, intom qaddisin protetturi tagħna itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li reppitinna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem.
ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomu, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġi u l-qaddisin kollha tiegħu.